Is-sena l-oħra ddaħlu 89 applikazzjoni għal liċenzja tal-gaming u l-Awtorità Maltija l-lob tat 53 liċenzja fosthom lil dawk il-kumpaniji li applikaw is-sena ta' qabel. Dan ħareġ mir-rapport annwali tal-Awtorità Maltija l-lob li l-Awtorità stess ippubblikat. Sas-sena l-oħra kien hawn 294 kumpanija tal-gaming bbażati f'Malta jew online li operaw b'liċenzja Maltija. Jirriżulta wkoll li l-Awtorità kkanċellat 14 liċenzja u sospendiet 11 oħra. Saħansitra nħarġu ma' 23 multa fuq il-kumpaniji tal-gaming u anke nħarġu ma' 89 notifika fuq ksur ta' qafas regolatorju b'saħħtu li pajjiżna hu magħruf għalih fil-qasam tal-gaming. Il-kap eżekuttiv tal-Awtorità Maltija għall-lob Heathcliff Farrugia qal lil dan l-istazzjon li l-ġurisdizzjoni Maltija għandha isem u għalhekk ir-rapport jixed ħafna infurzar. Apparti mill-aspett ekonomiku, illi aħna ovvjament dil-industrija dejjem inħarsu lil aspett ekonomiku li s-sena 2019 kienet sena rekord u kien tajjeb ħafna. Però ma rridux ninsew illi l-aspett regolatorju, l-aspett ta' infurzar huwa importanti ħafna. Matul is-sena li għaddiet 44 applikazzjoni għal liċenzja tal-gaming jew ġew irtirati jew ma ġewx aċċettati mill-awtorità. Kien hemm daqsxejn aktar minn 40 kumpanija li applikaw, però l-awtorità ma tagħthomx il-liċenzja għalfejn għax dawn ma kinux jilħqu l-istandards għolin ħafna illi għandha l-awtorità. U dan huwa importanti ħafna ħafna biex nissalvagwardjaw il-ġurisdizzjoni tagħna fejn jidħol is-settur tal-iGaming. Ir-rapport juru wkoll li mal-15 il-kumpanija jew persuna ma kinux idonji biex jilħqu l-livelli tal-awtorità f'dak li għandu x'jaqsam ma' tnaqqis tar-riski fuq ħasil ta' flus u finanzjament tat-terrorizmu. Fil-fatt mal-1300 ta' assessjar kriminali sar u kien hemm anki talbiet minn barra minn Malta biex l-awtorità tikkopera fil-ġlida kontra il-ħasil tal-flus. L-awtorità għall-lob għamlet ukoll ftehim mal-pulizija biex tiġi miġġielda l-korruzzjoni u l-ħasil tal-flus. Dan fil-waqt li revediet ftehim ieħor mal-FIAU. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.